ma nisew musser nejt xej banali. Jekk jent kummerċjali jien kaxxa infernali. Kummerċjali bisax niproduċi l-murdali, dil-furja l-regali nistema naturali. Splużjonijiet u ħirġin minn ġofija, il-hip hop ta' vera etaw 100% B-boys umu minnem għan-okkupaw għen barra, it-toroq il-klabs bħal-balla minn ġokanna. Revoluzzjoni mużikali jienet narmi, bħal-forma ta' salmi jippuntati bħal-armi. Il-kaxxa ta' sidirkom nibqalkom dir-rima, għajtu li underground minn ġo il-kantina. Entkom għandkom il-radio jien għand il-vizjoni, għadaw ta' widna tajba għandi dedikazzjoni. Dil-mużika pura li kħirġa minn ġo l-qalb jien binix kummerċant u mux qed nagħmel irkant. Inġabru fl-imkien ejja nitlu bir-rassa, revoluzzjoni lirikali jaw bil-massa. Nokkupaw it-toroq bil-kultura ta' vera, nerġgħu nqumu għax kollox intesa mid-dera. Dan namlu għal-poplu għax ħaqqu jisma' jar niddar fuq il-majku nispara dan nar. Narmi b'dal-insinax buri l-Malti, hip-hop revoluzzjoni tkantax baħna nati. Beats s-sikkati, l-istil mux tal-figolli, kontorni tar-dib dir-reċetta jinnolli. Aw, mimli bil-forbli għax bomba mużikali, l-imma t-spikċa għattax tan fenomenali. Inġabru fl-imkien, ejja nitlu fil-rassa, revoluzzjoni lirikali jaw bil-massa. Dan il-hip-hop il-kultura ta' vera, uħorġu rivella għax kollox intesa mid-dera. Mill-isqa in-mwera t-narmi l-eżempju, minn ġo tempju ta' moħi qed ikun ix-xempju. Dil-mużika ta' triq tinfirex, kull imkien ġo toroq, sqaqien ġo l-bliet u l-widien. Inġabru fl-imkien ejja nitlu fil-rassa, revoluzzjoni lirikali jaw bil-massa. Nokkupaw it-toroq bil-kultura ta' vera, nerġgħu nqumu għax kollox intesa mid-dera. Nqajjem konfuzjoni, inkisser iċ-ċensura u l-korruzzjoni. Intik abbrevjazzjoni jiena ABZ, bħal-forma ta' kometa li taħbat mal-pjaneta. Inġelek tiċċaqlaq mal-vibrazzjoni mweda, B-boys jissabtu u mal-majk jinneda. Għax l-elementi nħobbhom bħal sostanzi f'ġismi, nerġgħu nqajmuhom nesprimuhom bħal-missili. Bl-pot nqajmu dukkan infinit, rivoluzzjoni kostituzzjonali ma' tal-bit. Hip-hop minn ġoddi, diretta l-ġol widna, poesija vera l-poplu jrid jisma'. Fil-vivaċità ejja nqajmu wix-xena, fejn nibdew naqsqu waħna nġibu arena. M'inhiex ekonomista iżda ideoloġista, l-flus ma jbiħunix strettament artista.